fl ewwel tliet ta' din is-sena sa' Settembru li għadda kien hemm tnaqqis ta' 169 persuna fuq il-benefiċċju tal-assistenza soċjali mqabbel mal-istess perjodu sen ilu. Minn ċifri uffiċjali rawanius dan Fisser li fuq medda ta' sentejn kien hemm ta' kważi 370 persuna. Talet naqqis jistona bil-gbir ma dak li kien ġara fil-krizi ekonomika ta' l-2008, meta dawk fuq l-assistenza soċjali kienu zdidu kważi 900 persuna li saru dipendenti. Dan fil-waqt l 2013 id-dipendenti tal għal-żiet mid tal-ammont tal-lum. L-ammont ta', la ta l l l single parents fuq l-assistenza soċjali l-lum u kol komplejon os madwar 6% jinqas mill-2023. Fl-ewel kret kwarti tal-2024 komplittonqosu kol l dipendenza fuq l-allowance supplementari, Blamont li jirrikorru għalih jinżel bi kwasi b persuna persona metam qabbel ma senilu u biżjed minn 1000 mqabbel mal-2022. Grazzi għal miżuri ta' budgets konsekuttivi u kol zdit l-ammont direzzjonat lejn il-kellers si jissa l-11.1 miljon jew 3 miljon euro żjed fuq sentejn qabel. L-istess fil kasta ta' ċildirin sella wins fejn l-allokazzjoni zdidet bi kważi 22 miljon, għal iżjed minn 54 miljon grazzi għadħul ta' supplementu t ferrati. Ta' minn ifakkar li għara l-krizi ekonomika tal-2008, il-Gvern Nazjonalista kien naqqas din assistenza l-familji b'aktar minn 2 miljon. B'differenza u koll għal-żminijiet l-anzjani u koll ma tħallew xarriħum f'dan il-moment ta' sfida ekonomika, fil-fat l-ammont moti l-Romol tal-għal-ewel darba d-izziet 147 miljon, ta' 21 miljon fuq medda ta' senten. L-ammont moti l-pensionanti u koll għal-ċifra rekord dik tal-fuk min 621 miljon, bejn daw kontributori u dawk tal-età, Dan ifisser tkabbir ta' 85 miljon imqabbel ma senten qabel. jinnota li l-allokazzjoni għal-pensionanti fuq il-pensionimi ma zidit mija fuq sentejn.